Is-sena 2016 kienet sena mimlija kemm fuq livell internazzjonali kif ukoll fuq livell nazzjonali u minn żmien għal żmien il-paġna ta' Facebook ta' NetNews offrit sensiela ta' filmati ta' dak li kien għaddej, imma liema kienu l-aktar filmati popolari man-nies. Fost mijiet ta' filmati li xandarna dawn kienu l-aktar 10 popolari. Fl-10 post, filmat tal-kru ta' NetNews jistenna lil Konrad Mizzi għal 3 sigħat sħaħ barra riċeviment tal-partitarji Laburisti. Għalfej taħseb li għazel il-Panama minn tant postijiet, sa jiftaħ Malta l-kumpanija? Għax forsi għammit tal-Palmu jien naf. Il-filmat rawħ 75,000 persuna. Fid-9 post, il-filmat ta' Nikola Sakkulina, vittma li ma' NetNews irrakonta kif qala xeba f'Paċeville. Faqqa resu ta' tabon. Safrattat, kem ta' id-daqqa dak, ċidda oħra minnaw, waħda minnaw, safrattat daronix, bouncers kollha kienem. Dan il-filmat rawħ kważi 80,000 ruħ. Fit-8 post il-filmat tal-ewwel tas-sena ta' Joseph Muscat, imma ovvjament bispjega ta' xi skoprejna dwar dik ir-reċta. Din hija kollha reċta. Ara ma temnux li din xi familja normali li mnalla kien Muscat għalija biex setet tibni dar. Sewwa, taħdmu tnelinkom? Il-filmat tagħna minn wara l-kwinti rawħ 80,000 persuna. Fis-7 post filmat tal-muturi li marru jselmu lil Clint Farrugia, vittma ta' triq, filmat li rawħ 85,000 persuna. U fis-6 post filmat ta' għexieren tal-pulizija fl-alqa ta' Gianni Attart li marru biex joħdulu in-naċ. Toddom hawnhekk mhux il-biċċerija, il-klijent għandu kull dritt ikun jaf kemm ħadulu. Dan il-filmat rawħ aktar minn 90,000 persuna. Fil-5 post, filmat ta' xufier ta' tal-linja jiġi attakkat f'San Juan, filmat li rawħ aktar minn 105,000 persuna. U fil-4 post, l-istorja ta' Charlene, li rakkuntat l-istorja tagħha u kif il-kanċer ġela teprezza l-ħajja. I am grateful li ġoddi s-situazzjoni, għax għalmitni ħafna laqatni ma' ħafna nies li otherwise forsi jabli ma konx niltaqa' magħhom. Charlie filmat li għanqal l-emozzjoni ta' 120,000 ruħ li rawħ u fejn aktar minn 11,000 persuna irreaġixxew b'kummenti jew shares. U fit-tielet post filmat ta' pakkett suspettuż fit-triq Zakkarija l-Belt, filmat li rawħ 130,000 persuna. Fit-tieni post, ix-xandira tal-edizzjoni straordinarja ta' NetNews fil-jum li fih seħħ il-hijack tal-ajruplan Libjan. Malta fiċ-ċentru tal-aħbar internazzjonali hekk kif ajruplan illi kien jgħid f'internal flight ġewwa Libja ġie diverted lejn Malta fuqu jirriżulta li hemm żewġ pirati tal-ajru, żewġ hijackers u abord l-ajruplan hemm madwar 118 il-persuna. Ix-xandira straordinarja ta' NetNews li damet għaddejja madwar 3 sigħat segwewa aktar minn 130,000 persuna u għanqlet reazzjonijiet minn aktar minn 16,000 persuna. U fl-ewwel post, il-filmat ta' għexieren ta' sewwieqa tal-muturi iselmu lil Joanna Boni, tfajla li tilfet ħajjita f'inċident ta' traffiku. Filmat li rawħ aktar minn 155,000 persuna. NetNews huwa impenjat li matul is-sena 2017 jiqpa' jwaslilkom filmati b'dak kollu li jkun qed jiġri madwarek.